Wara li fl-aħħar jiem il-Gazzetta kulħadd komplit tiżvela aktar ħabi u erq fil-finanzjament tal-Partit Nazzjonalista, Therese Comodini Kakija baqgħet taħrab milli twieġeb meta kellha ċ-ċans tagħmel dan fuq il-programm Networks. Comodini Kakija tinsab fiċ-ċentru ta' skema li tifroda l-Parlament Ewropew biex tħallas il-paga tal-istrateġist nazzjonalista John Zammit. Mistoqsija dwar dan il-kandidata nazzjonalista deret skomda għall-aħħar. Dal-aħħar skont rapporti li deru fil-ġurnal il-kulħadd il-paga ta' John Zammit bdiet toħroġ bil-Parlament Ewropew. Tista' jekk jogħġbok, jimporta. Jiena ħanistiq insaqsik dawn id-domandi. Minn fejn iġġibhom? U wara li l-paladini tal-politika onesta rikbu fuq l-akbar gidba fl-istorja politika ta' pajjiżna mingħajr xrara evidenza, Comodini Kakija sejħet għal provi fuq il-frodi tal-pagi PN. Iva, sassibhom il-provi, Brian. Huwa fatt. Mela daw qatt jipprovaw xi ħaġa. Iżda il-giddieb omru qasir u madam iċ-wisq biex affaċċjat provi ċari li John Zammit kien jitħallas mill-Parlament Ewropew waqt li hi kienet porta vuċi taħdura u mibeda fuq il-medja nazzjonalista. Ir-regolamenti tal-Parlament Ewropew jitkellmu ċar li fondi Ewropej l-allowances li jirċievu l-MPs ma jistgħux imorru b'mod dirett jew indirett għal jiena għandi il-year of assessment tal-2015 u tal-2016 fejn hawnhekk juru il-iva kien hemm il-pagi għaddejn mill-uffiċċju ta' Therese Comodini Kakija għal John Zammit. Importanti konkludi. Il-każ ta' John Zammit u bisparti minn xibka ta' frodi li l-Partit Nazzjonalista jmexxi biex jiffinanzja ruħu. Kienet il-Gazzetta kulħadd li żvelat ukoll kif l-MPs nazzjonalisti jikru uffiċini fid-Dar Ċentrali bi flus li l-Parlament Ewropew jalloka għal kuntatt mal-kostitwenza. Huwa fatt illi kull membru parlamentari Ewropew jirċievi allowance bejniethom għal dawn l-aħħar 4 snin, kważi għal dawn l-aħħar mill-2014 il-hawn. Kważi rċivew 500,000 bejniethom allowances biex ikollhom uffiċċju fil-kostitwenza. Għaliex? In-nies jistaqsuni fis-siġġiew bħal qormi għaliex Therese ma fetħitux fil-lokalità tagħna l-uffiċċju distrettwali tagħha fil-kostitwenza. Għaliex pereżempju David Casa, għaliex Marlin iva tħodhom mal-pool. Imma important kompli. Tilqa' n-nies id-dar għaltilna Therese Comodini Kakija. Jekk hu hekk ma jibqa' ebda dubju li l-uffiċċju mikri fid-Dar Ċentrali mhux xejn għajr frodi bi ksur ċar tal-liġi li turregola l-infiq tal-membri parlamentari Ewropej.